Il-budget mhux qed jindirizza diversi problemi li qed iħossu l-Maltin u l-Awċin ta' kuljum u dan għaliex il-Gvern mhux jammetti li hemm problemi f'ċertu oqsma. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt kollegament telefoniku l xandar fuq Net FM il-ħadd filgħodu. Adrian Delija semma fost oħrajn il-kwalità tal-arja li jifost l-ar fl-Unjoni Ewropea, l-ambjent u l-għoli tal-prezzijiet. U għaliex il-Gvern ma jirrikonoxxix li hemm problemi, il-budget ma joffrix soluzzjonijiet. Taqra għal darba darbtejn tlieta qrajtu jiena u ma ssib xejn. Il-pajjiż tagħna fejn sejjer l-edukazzjoni, it-tfal, il-proġetti tal-infrastruttura u kapitali, ma ssib xejn minn dawn illa inqas tajt isma' dik id-direzzjoni li ħajqbad il-pajjiż, dak huma s-suġġetti li nixtiequ nagħmlu liedna, dak huwa s-settur li fih kieku jiena ħaninvesti ippreparat illi ninvesti, jew għall-inqas pereżempju ir-reputazzjoni ta' pajjiżna illi b'xi mod jew ieħor tal-gvern għazbisset jittanta jiprofa jisewu l-ħsara li tantamen. U refera wkoll l-aħħar rapport tal-Bank Dinji li klassifika lil Malta bħala l-ar pajjiż tal-Unjoni Ewropea biex tiftaħ negozju. Adrian Delija appella lill gvern sabiex jagħti każ dan ir-rapport u jirrikonoxxi li hemm sitwazzjoni li trid titranġa. Imma l-gvern għall-inqas irid jirrikonoxxi illi meta jiġu barranin ġo pajjiżna biex jiftħu negozju, dan il-pajjiż huwa l-aħħar fl-Ewropa kollha. Il-pajjiż tagħna din għal darbohrawija xi ħaġa li turi b'mod ċar il-falliment tal-gvern bidwejja ngħidu aħna għax aħna naħdu kif bħala oppożizzjoni il-pajjiż bħala sejjer quddiem aħna x-xogħol tagħna nikkritikaw biex l-affarijiet isiru aħjar u dan il-gvern mhux tal-li jipprova jirranġa l-affarijiet imma laqas biss jammetti fejn ħażin. U allura naħseb li rridu nkunu aħna li nitkellmu illi ngħidu illi nfehmu ħalli laqas in-nies jirrealizzaw jaraw x'qed jiġri u għadda petati kollum alternativa serja. Adrian Delija qal din il-ġimgħa l-Prim Ministru Joseph Muscat pratikament ikkonferma li l-poplu qed jinsteraq bil-mod kif qed jinħadmu u jinħarġu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Minnaħa l-oħra, il-Partit Nazzjonalista għen biex jinkixef dan is-ser u f'ċertu każi il-persuni effettwati ingħataw il-flus lura. Ebda garanzija illi dawk li nsterqu diġà ħajnataw il-flus lura. Il-Partit Nazzjonalista kien ċar, l-Oppożizzjoni kienet ċara, kull solt illi insteraq minn ġobwet in-nies, Gvern Nazzjonalista jroddu lura. Kien iċwiereb Net News.